Id-deputat nazzjonalista Markent Nisamut ikkonferma li l-Għaqda Repubblika u l-Partit Nazzjonalista huma ħaġa waħda. Dan wara li l-erba' filgħaxija l-Għaqda estremista permezz tal-President onorarju tagħha, Robert Aquilina, organizzat protesta bit-tattiċi antikwati tal-Borom u Sfafar u f'waqta il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech mar idur mal-ftit nies li kienu preżenti. Meta d-deputat Markent Nisamut ġie mistoqsi waqt konferenza tal-aħbarijiet il-ħamis wara nofsinhar dwar jekk appoġġjax din l-istess protesta u tenna li l-Għaqda Repubblika appoġġjat il-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista. Naturalment il-protesta ta' Repubblika kienet qed tappoġġja pożizzjoni li ħal Partit Nazzjonalista fil-Parlament. U minkejja li l-Partit Nazzjonalista jibqa' jħambaq li l-Għaqda Repubblika ma tagħmilx parti mill-fazzjoni estremista tiegħu, bl-avukat tal-Għaqda Repubblika jkun l-eks deputat nazzjonalista Jason Azzopardi, Markent Nisamut biddel id-diska u reġa' tenna l-istess diskors li din l-Għaqda qiegħda wara l-Partit Nazzjonalista. U il-protesta kienet qed tappoġġja propju il-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista. Waqt il-protesta dawk preżenti barra l-Parlament infexxew jgħidu, iħabtu fuq il-borom bil-kuċċaruni u jonfħu sfafar għal kontra riforma fl-inkjesti maġisterjali. Riforma li għaddit forma ta' liġi biex taqta' l-abużi mill-għodot tal-ġustizzja kif kien qed jagħmel Jason Azzopardi stess. Fil-protesta wkoll tkellem in-nutar tal-Kurja Robert Aquilina li jiġu hu l-kap de facto nazzjonalista Carola Aquilina.